Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja von Brogdorf. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba it-talb tal-poplu tiegħek u għatina il-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lill-Lut. Ħuti, kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin qiegħed għall-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-nubiet. U dak li jista' jgħadir il-dawk li ma jafux u li jiżbaljaw għax huwa mlibbes bid-djufija u minħabba fek għandu joffri sagrifiċċji għad-nubiet tiegħu bħalma joffrihom għad-nubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu bidejh dal-ġieħ għalih innifsu, imma biss min hu msejjaħ minn Alla, sewwa sew kif kien imsejjaħ Aaron. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun il-qassis il-kbir, imma dan tagħulu Alla li qallu: Ibni int, illum jien nissiltek. U kif jgħid ukoll band oħra, int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħen għoli u bid-dmuħ lil dak li sejta salvaħ mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għat li kien iben, tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-obbedjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni, sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Wara li Alla għamlu l-qassis il-kbir skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu: inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi: oqgħod fuq l-eminti, saman qiegħed li dewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Ngħidu: inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs li dewwa tiegħek. Ngħidu: inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-seb bħal nida jien nissiltek. Ngħidu: inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobbieħx bih: inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ngħidu: inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Nqumu b'wieqfa. Alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Alla ħajja u qawwija, tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Darba waħda Ġesu u d-dixxipli ta' Ġwanni u l-Farizej kienu sajmejn u ġew u qalu lil Ġesu: għaliex id-dixxipli ta' Ġwanni u d-dixxipli tal-Farizej jisumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Għalilhom Ġesu: huwa l-ħbieb tal-arus se jsumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Sakemm ikollhom l-arus magħhom mhumiex se jsumu. Imma jasal il-jum meta l-arus jitteħdilhom u imbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jiraqqa mantar qadim biċċa drab ġdida għax inkella r-roqa l-ġdida issellet il-qadim u t-tiċrita tikber. U ħadd ma jqiegħed l-imbejt il-ġdid f'damiġġjani qodma tal-ġild għax inkella l-imbejt jifqad damiġġjani u jintilef kemm l-imbejt u kemm id-damiġġjani. Iżda imbejt ġdid jitqiegħed f'damiġġjani ġodda. Il-kelma tal-mulej. Il-verset ta' qabel l-Evanġelju kien jgħid propju dawn il-kelmiet. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet u l-fehmiet tal-qalb tagħna. Il-Vanġelu waqt li il-Farizej kif ukoll segwaċi tal-Battista jistaqsu għaliex id-dixxipli ta' Ġesu ma kinux isumu u Ġesu jagħtihom it-tifsira għaliex Ġesu huwa il-arus imma jiġi żmien meta l-arus jitteħdilhom u dan qed jgħid għall passjoni tiegħu. Imma mbagħad iġib dan l-eżempju hekk sabiħ tad-damiġġjani li l-imbejt il-ġdid ma jitqiegħedx f'damiġġjani qodma għax inkella jinfaqgħu. Forsi tajjeb nistaqsu lilna nfusna u npoġġu lilna nfusna minflok dawn id-damiġġjani. L-imbejt fl-Iskrittura huwa dejjem sinjal tal-ferħ li tnissel il-kelma ta' Alla fil-qalb tal-bniedem. U forsi nistaqsu lilna nfusna, imma jien il-kelma ta' Alla li nisma' qiegħda inħallija iġġeddidni, qed niġġedded jien l-istil tal-ħajja tiegħi mhux skont għax forsi drabi hemmhekk mhux forsi naslu fuq it-tiġdid ta' kif tibdilna il-moda u iż-żmien u id-drawwiet hemmhekk inbidlu. Imma fil-ħajja spiritwali tagħna qed inħalli il-kelma tal-Alla tarbilni, iġġeddidni. Ejjew nitolbuh il-mulej biex ma nkunux sajmejn mill-kelma tiegħu. Għax min ikun sajjem mill-kelma tiegħu jixjieħ qabel iż-żmien kif jgħid il-Malti. Jew nitolbuh biex il-mulej iżomm fina iż-żogħżija spiritwali imbuttata u mmexxija mill-kelma tiegħu. L-Evanġelju huwa l-imbejt il-ġdid li jferraħ il-qalb u jagħti l-ħajja. Nitolbu lil Alla jagħtina l-qawwa li niġġeddu fi Kristu. Ngħidu flimkien mulej int il-qawwa tagħna,
mulej int il-qawwa tagħna. Sabiex l-insara mifrudin bejnietom, issaħħu bit-talb u d-dialogu it-tfittxija għall-għaqda sħiħa nitolbu. Sabiex dawk li huma bil-għaġġ u bil-ġuħa l-ġustizzja isibu ken u solidarjetà fl-insara nitolbu. Sabiex is-sawm tal-insara ikun sinjal veru tal-istennija tal-mulej u mezz ta' għajnuna għal minu fil-bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej sabiex minn dan is-santwarju għażiż ta' Umna Marija tkompli tqaddes u timla bil-ferħ tiegħek il-familji kollha tagħna. Ġeddidna fil-kelma tiegħek u għati l-għajnuna l-morda u l-dawk kollha li jduru bijom nitolbu. Inresqu qudiemek mulej dawn it-talbit tagħna fil-fiduċja li jagħti tilqana għal mejda tat-tieġ ta' dejjem, int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Atina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jint battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħolna mill-erbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġarad il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Atina mulej l-Spirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna il-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Siedna. Ngħidu flimkien tlieta Marijiet l-Omna Marija. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.